Bdew jitħalllu mal-1000 siġra u arbux fil-Park tal-Majistral bħala parti minn ftehim bejn il-Ministeru għall-Ambjent, it-Tibdil fil-Klima u l-Ippjanar u l-Ministeru Tork għall-Agrikoltura u l-Afforestazzjoni. Dan qed jitmexxa wkoll minn Ambjent Malta f'tentattiv ieħor għall-ambjent naturali aħjar. Dan ħabbru l-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia li żied li bħala parti mill-proġett ġiet installata wkoll sistema ta' irrigazzjoni biex dawn is-siġar jissaqgħu skont kif meħtieġ. L-għan ta' din l-inizjattiva hi li l-art li kienet mitluqa terġa' tiġi restawrata biex tikkumplimenta l-bqija tal-ambjent ekoloġiku tal-madwar. Iċ-Chairman tal-Park tal-Majistral Semmi Vella faħħar din l-inizjattiva u qal li hija pass fid-direzzjoni t-tajba. Filwaqt li x-Charge d'Affaires interim mat-Turkija spjegat li dan kollu huwa parti minn inizjattiva li qed issir fuq livell internazzjonali biex tinħoloq sinerġija ta' afforestazzjoni. Il-Ministru Farrugia spjega wkoll li inizjattivi bħal dawn huma eżempju ċar kif il-Gvern qed isaħħaħ l-impenn tiegħu favur l-ambjent. Fejn qed jitħawlu 1000 siġra li huma kollha indiġeni, ġifieri fosthom insibu siġar tal-ħarrub, siġar taż-żebbuġ kif ukoll is-siġra nazzjonali Maltija l-arar. Ħankomplu naħdmu biex inħaddru il-pajjiż, inħaddru ż-żoni rurali kif ukoll iż-żoni urbani b'ħafna inizjattivi il ħabbarna fl-aħħar ġimgħat.